L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej, mhux dan is-sawm li jiena rrid li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ u ddaħħal f'darek lill-imsejken bla saqaf? Mhux li tlibbes lil min tara qarwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx? Imbagħad ifetx b'ħażżerni id-dawl tiegħek u malajr tagħlaqlek il-ġerħa tiegħek. Quddiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej. Jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Jekk tneħħi minn nofsok il-moħqrija u ma tmitx subajk u ma tagħmilx deni bil-sienek, jekk int qalbek toħroġ għall-imġewwaħ u xabba qalb l-imnikket, imbagħad id-dawl tiegħek ifittx fid-dlam u s-swiet tiegħek ikun bħan-nofsinhar. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa. Dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' t-tifkira tiegħu. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama tal-mulej. Dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. Qalbu qawwija m'għandux imniex jibża, iqassam u jagħti lill-foqra, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Rasu merfuqa bil-ġieħ. Dawl fid-dlam ifetx għat-tajbin. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Meta jiena wasalt għandkom ħuti, ma ġejtx inħabbrilkom il-misteru ta' Alla bi kliem kbir jew għaref? Ma pretendejx li kont naf xi ħaġa fostkom ħlief lil Ġesu Kristu u lil dan imsallab. Jiena ġejt għandkom dajjef, imbeżza u mriet. Il-kelma u l-predikazzjoni tiegħi ma kinux inlibsa bil-kliem qawwi tal-erf, imma bil-wiri tal-Ispirtu u l-qawwa sabiex il-fidi tagħkom timbena mhux fuq l-erf tal-bniedem, imma fuq il-qawwa ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifess min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Bet li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej.